Is-26 ta' Diċembru, Boxing Day, għal ħafna hija ġurnata bogħod mix-xogħol u mill-bonanza ta' ikel li jġibu l-festi. Jiena llum iddeċidejt noħroġ ma' sieħbi bir-rota naħarqu dak li kilna l-bira. Fost il-ġimgħa, speċjalment da żmien kollu ftit vaganzi, nużaw biex intellaw ftit sigħat ekstra fuq ir-rota. Aħna nittrejnjaw biex insifru wkoll fuq ir-rota, ġifieri da parti mit-training tagħna. Aħna ġeneralment dejjem f'dil erja niġu għax hawnhekk hawn ħafna tlajja, karozzi jkunu inqas minn postijiet oħra u jsuqu wishom bil-mod. Hawnhekk hawn ħafna rotot sbieħ li tista' hawn veduti sbieħ ħafna. Dejjem ġeneralment birrieħ imma it's part of the game. Aħna noqogħdu f'post ċentru, allura meta jkollna vaganza dejjem niġu nimxu fil-kampanja. It-tfal immur għandhom kollha kemm huma l-ħamsa li huma. Minkejja li l-baħar għandu temperatura ta' 19 grad Celsius bħalissa, in-nies xorta jażlu li jirrikorru għal postijiet bħal-baħar għal ftit ħin ta' rilassament mal-familji tagħhom. Illum ġejjin kollha wara wħuti kollha, għandha l-birthday oħti Natali. Ħanqogħdu hawn mal-baħar, relax, wara dak il-ġen kollu ta' ħwienet. Aħna mill-imġar, ma ġejna naqqa ġejna pass il-votu. Naħdem għal rasi, iktar freelance, u nqassam il-ħin nipprova skont il-familja wkoll. Għala rigal tal-Christmas it-tifel, excavator, u ġejna nalabbu naqqa bir-ramel. Ħafna drabi niġi hawnhekk, nilagħbu aħna narmaw in-nets, u għawek nqattaw tem sabiħ. Bdejna ġejna naqra sa Golden Bay, bizna nommu, biex ngħidu tifriska naqqa tibda l-ġurnata naqqa bit-tajjeb, kafe breakfastu. Labna naqqa ġibna naqqa board games magħna. Nħobbu nagħmluha Boxing Day li niġu nommu. Għandna baħar sabiħ u mhux kiesa u ġejna nommu. Oriġinarjament Boxing Day bdiet fir-Renju Unit u kienet iddedikata biex wieħed jgħin lil dawk fil-bżonn, iżda ma' żmien evolvit u saret parti mit-tradizzjonijiet tal-miliet f'bosta pajjiżi oħra.